kontra dak li preżentament qed jiġri fil-Parlamenti Ewropej madwar l-Ewropa kollha biex ngħidu hekk inkluż dik tal-Parlament Ewropej fi Brussell, il-Parlament Malti sal-lum ma jaċċettax online petitions. Dan minħabba li l-standing orders li wkoll jitkellmu dwar il-petizzjonijiet online petitions mhijiex qiegħda inkluża. Ninsabu fis-sena 2014 u allura l-mezzi ta' komunikazzjoni llum kulħadd jaf f'liema livell waslu u naħseb illi fis-sena 2014 allura kien jixraq ukoll illi Malta naslu wkoll f'dan il-livell xejn ta' barra minn hawn imma konna għadna mhix rikonoxxuta fil-Parlament Malti illi wieħed fil-kumdita ta' daru jekk irid iwassal messaġġ lill-membri parlamentari lill-Gvern jew kwalunkwe istituzzjoni oħra allura fil-Parlament issa se jkun hemm nittamaw din il-possibilità. Din l-issue nqalat għaliex numru ta' ġenituri li għandhom ukoll uliedhom li jattendu l-iskola primarja tal-Mellieħa qed jiġu mċaħda nistgħu ngħidu għal dawn l-aħħar sentejn milli jużaw dritt tagħhom faċilitajiet sportivi li jinsabu bis-swit l-iskola primarja fil-Mellieħa. Il-Ministri responsabbli jridu jiddeċidu kemm dak tal-edukazzjoni kif ukoll tat-trasport, allura wieħed qed jittama li jekk Alla jrid ukoll fil-ġranet li ġejjin dawn it-tfal li hemm madwar 500 tifel u tifla jerġa' jingħatalhom dak li huwa dritt tagħhom illi jużaw il-faċilitajiet sportivi li hemm bis-swit l-iskola.